Bit-temperaturi f'Malta jaqbżu 30 grad Celsius f'kull jum tal-ġimgħa, tħabbru regolamenti ġodda li permezz tagħhom l-ebda karozzin li jgħabbi l-passiġġieri m'għandhom iduru fit-toroq bejn is-sija u l-4 ta' wara nofsinhar matul dan ix-xahar huwa wissu, ix-xahar li qatt ma ħamel lilu nnifsu. L-avviż legali li daħal fis-seħħ jistipula wkoll li ż-żwiemel jistgħu biss jintużaw f'jiem alternattivi u għalhekk ma jistax jintuża l-vjaġġi f'aktar minn 3 ijiem f'ġimgħa waħda. Ir-regolamenti l-ġodda tħabbru mis-Segretarju Parlamentari għad-Drittijiet tal-Annimali Clint Camilleri f'konferenza tal-aħbarijiet li matula fisser ir-regolamenti l-ġodda bħala deċiżjoni oħra favur it-trattament xierqa taż-żwiemel. Għalli dan issejjes fuq l-arfin tal-aktar ħinijiet u xhur sħan fis-sajf tal-istress taż-żiemel f'ħidmietu b'mod ripetut u t-tobbija li jkun qiegħed iġorr. F'Lulju u f'Awwissu anke wara diskussjoni fit-tul li għamilna kemm mas-sidin tal-karrozzini kif ukoll mal-attivisti NGOs u l-Animal Welfare Council qegħdin ngħidu li bejn is-sija ta' wara nofsinhar u l-4 ta' wara nofsinhar dawn il-karrozzini jridu jkunu għaddel biż-żwiemel tagħhom f'kondizzjonijiet tajbin li jkollu l-ilma xieraq sabiex ovvjament nkunu qegħdin naqsmu l-ġurnata min-nofs u fl-istess ħin anzi nkunu qegħdin biex ngħidu hekk nagħtu mistrieħ lil dawn iż-żwiemel fl-eqqel tax-xemx. Is-Segretarju Parlamentari żied jgħid li kull vjaġġ ta' karozzin ma jistax idum aktar minn 3 kwarti u li l-kuċċier jista' jgħabbi biss 4 passiġġieri. Għalli dawn ir-regoli huma passi ieħor il quddiem fejn jidħol it-trattament xieraq tal-annimali. Dan wara li matul din il-ġimgħa ġew approvati fil-Parlament tibdil dwar il-ħarsien xieraq tal-annimali fejn żdiedu l-pieni minimi u min jinqabad jiksirhom jista' jeħel bejn 4,000 u 80,000 euro sa 3 snin ħabs. Id-direttur tal-Animal Welfare Noel Montebello f'kumment lil One News spjega li kif kien isir qabel l-uffiċjali ser jibqgħu jkunu hemm sabiex jipprevjenu kull tip ta' moħqrija fuq iż-żwiemel. Konna ġa preparati bl-uffiċjali tagħna biex ikunu qed jagħmlu rondi fil-postijiet fejn hemm iż-żwiemel biex jekk aħna naraw l-nuqqas ksur ta' din il-liġi ħankunu qed nieħdu passi immedjatament. Intant fil-konferenza s-Segretarju Parlamentari sostna li l-avviż legali joffri bilanċ bejn il-ħarsien tal-annimali u l-aspett ekonomiku u li ma jħares lejn iż-żwiemel bħala mezz ta' trasport. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.